hija b'saħħitha tissarraf fil-ġid tal-pajjiż. U l-ġid fil-pajjiż f'Ottubru ta' kull sena nsarfuh f'pensjonijiet ogħla għalik ġewwa l-pensjonanti kollha nsarfuh f'aktar investiment fl-edukazzjoni. Insarfuh f'aktar investiment fis-saħħa, nsarfuh kajja f'aktar skemi għall-first time buyers. Nsarfuh f'għajnuniet b'mod ġenerali li rridu nagħtu lill-poplu tagħna. Ekonomija b'saħħitha tfisser li jkunu x'inkunu ċirkostanzi nibqgħu wara n-nies u lejnuhom saħħa kbira. Għaliex għandna fiduċja fil-familji tagħna, għandna fiduċja fis-setup tagħna, għandna fiduċja fin-negozji tagħna, fuq kollox għandna fiduċja f'pajjiżna.